Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola ippersistiet li taħtar li raġel toħta bħala kap tal-kabinett tagħha. Dan wara li fl-ewwel sena li kienet inħatret l-ewwel darba fil-kariga fl-2022 kellha l-istess pjan iżda rtirat minnu wara li l-midja Taljana żvelat l-aħbar fi sfond ta' deċiżjonijiet dubjużi oħrajn. Jirriżulta li s-salarju għal din il-kariga jista' jlaħħaq sa 20,000 euro fix-xahar u Matthew Tabone se jkun il-kap tal-kabinett tagħha wara li jservi ma' Metsola għal numru ta' snin. Fil-fatt u ilu jaħdem magħha fil-Parlament Ewropew sa mill-2013 kif beda imexxi l-uffiċċju tagħha bħala membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista. Xogħlu fil-kariga istituzzjonali issa hu li jżomm relazzjonijiet mal-gruppi politiċi differenti fih dan il-Parlament Ewropew, filwaqt li jaħdem ukoll ma' taqsimiet amministrattivi varji u istituzzjonijiet oħrajn u se jkun qed jieħu post Letizia De Reales Ansaldo kif din issa saret id-direttura relazzjonijiet mal-Parlamenti Nazzjonali fih dan il-Parlament Ewropew. Sentejn ilu Roberta Metsola ridet ukoll il Tabone jieħu din il-kariga iżda ġiet sforzata tirtira din il-ħatra lil wieħed minn ta' ġewwa fi żmien ta' deċiżjonijiet dubjużi u stejjer xejn sbieħ fil-konfront tagħha. Fuq quddiem ta' dan kollu kien hemm l-iskandlu Qatargate fejn hemm numru ta' persuni investigati dwar allegat skema ta' tixħim minn politiċi fi flejjes jew rigali ta' lussu mill-Qatar u gvernijiet oħrajn biex influenzaw il-politika u anke d-dibattiti fl-istituzzjoni Ewropea. Dak iż-żmien kelliem għal Metsola iddefenda l-għażla ta' Tabone avolja minflok spiċċat inħatret Letizia De Reales Ansaldo.